F'sena, medja ta' bejn 40 u 50 persuna f'Malta jiġu bżonn siq prostetika minn taħt jew minn fuq l-irkoppa minħabba diversi raġunijiet li l-maġġoranza tagħhom ikunu mart bħal diabete jew problemi ta' ċirkolazzjoni jew xi inċidenti serji ta' traffiku. Dawn jingħataw servizz holistiku b'xejn mit-taqsima tal-Orthotics and Prosthetics fl-Isptar San Luqa, l-OPU. Dan l-istazzjon żar din it-taqsima fejn segwa l-proċess ta' kif issir pass pass siq prostetika. Il-kap tad-Dipartiment Jesmond Attart spjegalna li wara l-operazzjoni fl-Isptar Mater Dei, il-konsulenti u kirurgi referu lil pazjenti għall-OPU ta' San Luqa fejn hemmhekk jibda l-proċess anke bis-sem tal-fiżjoterapisti biex titieħed l-aħjar deċiżjoni dwar is-siq li jkollu bżonn il-pazjent. L-ewwel ma nagħmlu nieħdu l-forma ta' saqajhom, ġeneralment bil-ġips, dik il-forma mbagħad nimlewha b'ġips verġni li taħlita likwida ta' ġips, meta dik issir nistgħu nneħħu ta' barra u naħdmu mbagħad fuq il-mudell propja dak ngħidu l-mudell pożittiv tas-sieq tal-pazjent. Meta dan il-proċess ikun lest, jiddaħħal il-plastik li jkun se jintuża fil-forn biex meta jisħon jiġi format fuq il-forma tas-sieq. Hemmhekk issir l-ewwel sieq u l-pazjent jibda jimxi fuqha bl-għajnuna tal-fiżjoterapisti. Once li ffitjajniha u mbagħad nibdew is-socket il-biċċa ta' fuq dik tkun trid tinbidel xi ftit drabi sakemm il-pazjent jilħaq dak li ngħidulu il-volum it-tajjeb illi ma jibqax jinxtorob iżjed saħħ ma tibqax tinxtorob iżjed għax in-nefħa tkun telqet għal kollox. Once illi dak isir mbagħad nagħmluhom il-prosthesis permanenti. Il-kap tal-OPU għalilna kif pazjent qatt ma jkun discharged għaliex jibqa' jiġi segwit minn żmien għal żmien. Daw id-devices li ntuhom aħna hawnhekk ikollhom bżonn il-manutenzjoni, ikollhom bżonn jinbidlu xi kultant jew jinbidlu xi partijiet minnhom, allura aħna nibqgħu narawhom u niffollowjawhom kemm hemm bżonn. Hemm fil-bidu ovvjament niffollowjawhom ta' spiss ħafna u mbagħad inħallu f'idejhom illi meta għandhom xi problema iċemplu u malajr nerġgħu narawhom. Id-Dipartiment tal-Orthotics and Prosthetics fl-Isptar San Luqa ma jħux ħsieb biss is-saqajn prostetiċi. Fil-fatt, f'din it-taqsima ssir ma' 9,000 vista fis-sena fejn fit-taqsima tal-ortotika isiru żraben speċjali, soletti u busti għal min ikollu skoljożi. Dan id-dipartiment rabed li kbar fl-aħħar snin fosthom b'rinnovar qawwi fis-swali tal-istennija u l-kliniċi fejn isiru trattamenti. Iżda l-investiment imur lil hinn mill-infrastruttura tal-binja, kif spjegalna l-Kap Eżekuttiv tal-Isptar San Luqa, Dr. Stephen Zammit. Saret bidla kbira, però l-iktar ħaġa wkoll importanti li fid-Dipartiment tal-Prostetika fejn fis-snin madwar 5-6 snin ilu kien jiġi hawnhekk professjonista minn barra darba kull 6 ġimgħat u jara lin-nies kollha u jekk jinqalalek xi ħaġa fis-6 ġimgħat ta' wara ikollok toqgħod tistenna sakemm jerġa' jiġi dana 6 ġimgħat wara. Illum hawn servizz ta' kuljum hawn professjonista mit-tnejn sal-ġimgħa, inkluż anki s-sibt fid-Dipartiment tal-Ortotika, allura l-pazjent ma li jinqalalu xi ħaġa fi żmien ġurnata 2 inkun nistgħu narawh u bekk naqdu il-bżonnijiet kollha tal-pazjent. Mill-kwestjonarji li jsiru mal-pazjenti jidher li huma kuntenti ferm bis-servizzi mogħtija f'dan id-dipartiment u l-pjan għal-ġejjieni huwa li dawn l-istess servizzi ikomplu jissaħħu. Is-servizz li nagħtu rrid jibqa' tal-ogħla kwalità u jekk jista' jkun intejbuh ukoll. Dan intejbuh rridu nkunu nafu x'inhu jiġri fid-dinja tal-lum, fid-dinja tal-prostetika u dejjem naraw l-iżviluppi fl-equipment li jsir ħalli jekk jista' jkun inkunu nistgħu nġibuhom lejn Malta.